Waqt li fil-qorti compliance tema l-każ dwar allegati karti tal-identità folots, il-prosekuzzjoni ammettiet li fil-waqt li ngħatat l-impressjoni li kien hemm eluf ta' dokumenti folots kif kien sostna l-eks deputat nazzjonalista Jason Azzopardi, fil-fatt instabu biss seba'. Dak magħruf bħala d-deputat tal-Blue Heroes u l-avukat tal-Aqda Repubblika kien allega li hemm ma' 18,000 karta tal-identità falsa. Bil-Partit Nazzjonalista wkoll jirkeb fuq l-istess allegazzjoni li issa ġiet imxejna kompletament permezz ta' stqarrijiet u anke konferenzi tal-aħbarijiet. Iżda issa anke l-Pulizija bħala prosekutur qed tgħid li mill-investigazzjonijiet li wettqet sabet li hemm biss 7 allegati karti tal-identità folots. Il-prosekuzzjoni spjegat li dan jirriżulta wara l-investigat diversi jitri fuq indirizzi ħżiena, ftehimiet ta' kirjiet u anke kontijiet tal-internet. Iżda minn dan kollu riżulta biss 7 karti tal-identità folots. Quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Di Meg, dak li kien iċ-Chief Head of Compliance ta' Identità, Claudio Spiteri, ġie mistoqsi dwar l-allegazzjonijiet ta' eluf ta' karti ta' identità folots kif allega Jason Azzopardi. Minkejja dan Spiteri wieġeb li quddiem identità kien hemm biss 16 il-fajl u dawk l-eluf kollha li semmew u qatt ma kien sema bihom. Fuq dan il-każ hemm mixlija Marija Rita Spiteri ta' 32 sena li kienet taħdem ma' Identità u Bernard Tattar ta' 33 sena u meta jiġu akkużati fost l-oħrajn b'tixħim ħasil ta' flus u serq ta' identitajiet wara investigazzjoni interna mill-istess entità governattiva Identità li minnu fih rapportat il-każ lill-Pulizija.